Iċ-ċentru tax-xjenza interattiva Esplora se jmur għall-eruq tiegħu u se jinbidel fi sptar mitluq u popolat biss mill-iskeletri u l-ispirti bħala parti mill-festa ta' Halloween. Desċini, wieħed mill-organizzaturi tal-attività, qal li dis-sena marru lura għall-eruq tal-post. Din is-sena għal-Halloween xtaqna li l-viżitaturi tagħna nerġgħu nofrulhom esperjenza immersiva kemm jista' jkun. Kif forsi l-viżitaturi jafu, Esplora bħala binja kienet sptar navali fi żmien il-gwerra u żmien l-Ingliżi u bekk xtaqna mmorru lura batna kemm jista' jkun mas-suġġett tal-mediċina. Is-Surċini spjega li b'kollox se jittellgħu madwar 12 attività. Ġibna show partikolari ġifieri minn l-Ingilterra, minn Glasgow u dan ix-show ħajkun qiegħed jgħinna u juruna x'għandna nagħmlu f'każ ta' attakk ta' zombies. Dan ix-show partikolari ħajkun qed juri lill-udjenza ta' jekk jiġri xi ħaġa x'għandna nagħmlu, jekk ikollna zombies kif għandna nipproteġu lil nfusna. Ser ikun hemm ukoll attivitajiet oħrajn bħal kif isir 3D makeup u l-ispettaklu Wonders of the Night Sky fil-Planetarium fejn il-pubbliku jista' jsegwi b'mod reali l-ispazju. L-attivitajiet li qegħdin nagħmlu aħna huma attivitajiet li mhuma xejn tal-biża', forsi daqsxejn differenti minn tas-soltu, imma huma interessanti għax huma attivitajiet immersivi ħafna. Ovvjament dejjem aħna ħanagħmluhom b'mod differenti biex nadattaw għall-udjenzi tagħna, ġifieri kemm jekk huma tfal, kemm jekk huma adulti jew żgħażagħ, hawnhekk ħassib xi ħaġa għal kulħadd. L-attività se tittella l-4 u tibda fis-6 ta' filgħaxija.